Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo ma rridx iwieġeb mistoqsijiet dwar l-immigrazzjoni u waqqafna mill-insaqsu fuq dan. Jimilu Adrian Delia qal li l-immigranti f'nofs ta' baħar għandhom jiġu salvati u jinżammu fuq vapur barra minn pajjiżna, iżda s-Sibt li għadda kkundanna d-deċiżjoni tal-Gvern. Brabta ma' dan One News staqsa mistoqsija lil Robert Arrigo. Dwar l-immigrazzjoni, il-Partit Nazzjonalista jaqbel mal-pożizzjoni tal-Gvern illi l-ewwel tiġi s-soluzzjoni ta' rilokazzjoni u mbagħad isiru l-iżbarki, jew jaqbel li l-immigranti jidħlu mbagħad jekk tiġi s-soluzzjoni naraw. Għax fl-aħħar jiem ħawadna ftit il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia, għax l-ewwel beda jgħid li jrid li l-immigranti nżammu fuq vapur fil-baħar. U mbagħad meta l-Gvern għamel hekk, biddel nistgħu ngħidu hekk id-deċiżjoni tiegħu u ħareġ jattakka lill-Gvern. X'inhi l-pożizzjoni tiegħek u mal-hemm waħda option taqbel. Iżda Robert Arrigo waqqaf lil dan l-istazzjon milli jsaqsi mistoqsijiet dwar l-inkonsistenza tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia fuq l-immigrazzjoni. M'għandekx forsi xi mistoqsija f'dan setturu, please? Naħseb li m'għandekx. Ma tafx li ġibni dwar l-immigrazzjoni. Namlu Francesco net, mela. Intant l-aġir ta' Robert Arrigo ġab il-kundanna tal-Istitut tal-ġurnalisti Maltin li fisser kif huwa diżappuntanti u inaċċettabbli mill-Partit Nazzjonalista. Dan kollu sar fl-isfond li l-Kap Adrian Delia prova jagħti l-impressjoni li jrid iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Biex jisaqsuna dak kollu li jridu huma, mhux ngħidulhom aħna ta', mhux nippreparawhom aħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.